Riċerka pubblikata fl-aħħar jiem mill-Aġenzija Regis sabet li kważi nofs il-ħaddiema Maltin, 46%, jgħidu li l-livelli ta' stress tagħhom żdiedu matul l-aħħar sena. Din it-tensjoni hija dovuta l-ħinijiet itwal ta' xogħol u l-instabilità mondjali ekonomika. Jirriżulta li 64% qalu li dan l-istress huwa marbut max-xogħol tagħhom, waqt li 41% qalu li l-finanzi tagħhom jikkawżawlhom l-istress. Il-maġġoranza tal-Maltin, jiġifieri 64%, qalu li l-ħinijiet tax-xogħol flessibbli jistgħu naqsu l-istress. L-occupational psychologist Vince Cassar jgħid li fattur ewlieni li jikkawża l-istress huma l-kuntratti tax-xogħol. Illum għandek iktar dak li ngħidu contingency employment. M'għandekx l-idea tal full-time secure job li ħafna nies qegħdin jaħdmu f'ambjent fejn il-job security spiċċat. Allura titteħdem dejjem isek biex ngħidu bil-karrotta tajjeb u bl-idea li ta' saada biex jiġi kollok iktar xogħol. U ovvjament jatelliqa kontra l-ħin. Fatturi oħra li jikkawżaw l-istress huma d-dinja maġla ta' teknoloġija fejn persuna trid tlaħħaq ma' iktar xogħol f'qasir żmien u t-tibdil fl-istrutturi ta' ħafna kumpaniji fejn inbidel ir-rwol tal-ħaddiema. U l-problema tal-istress hija li ħafna drabi ta' silent killer. Jifri jakkumula matul is-snin. Dan mhux inti għax tmur illum u ma sibx parking pereżempju jew il-magna tal-kafè mhux qed taħdem sa tmut. Imma ħafna drabi jkunu matul is-snin, tajjeb. U mbagħad tiġi l-ġurnata fejn inti kollok dak li aħna bil-ma tgħidu jew bl-Ingliż ngħidu breakdown. Iżda f'Malta qed nindirizzaw għall-problema ta' stress fuq il-post tax-xogħol. F'Malta naħseb jiena s-saħħa sigurtà tu dawn l-aħħar snin bħala awareness żdiedet u anke bħala xogħol. Per eżempju enforcement. Imma naħseb li fejn tidħol stress u psychosocial risks għadna pjuttost lura.